Żewġ imħażen tal-Kavallieri se jinbidlu f'uffiċini tad-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali u tax-Xogħol b'investiment ta' aktar minn €9 miljun. Dawn iż-żewġ binijiet huma fost l-eqdem fil-Belt Kapitali Maltija u qed jiġu rrestawrati b'tali mod li jżommu mal-aspetti storiċi tagħhom. Fl-istess ħin se jservu biex jaqdu liċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment Diane Vella Muscat spjegat li minn dawn l-imħażen se jingħataw servizzi ta' żewġ sessjonijiet importanti fih dan id-dipartiment. L-ewwel sezzjoni se tkun iddedikata għal klijenti biex ikunu jistgħu jissottomettu l-ilmenti tagħhom, filwaqt li t-tieni sezzjoni se tkun iddedikata għall-amministrazzjoni u s-segretarjat ta' tribunal. Se jkun hemm anke spazju dedikat li bħalissa mhuwiex possibbli li nofru, imma permezz ta' dan ir-restawr se nofruh għal dawk kollha l-partit interessati li jkunu jridu jiġu hawn jaraw xi każ jew inkella jagħmlu xi riċerka skont il-ħtieġa. Meta ħabbar dawn id-dettalji is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul innota kif dan l-investiment se jkompli jappoġġja lil min iħaddem u jissalvagwardja l-interessi tal-ħaddiema. Saħħaħ is-servizzi ta' dan il-dipartiment kemm għal dak li għandu x'jaqsam ma' drittijiet tal-ħaddiema u kemm anke jirrikorru hawnhekk ukoll min ħaddem. Ġifieri il-customer support tad-dipartiment issa ħatibda tkompli taħdem aktar b'mod professjonali f'post li jixirqilha. Is-sena li għaddiet aktar minn 1800 persuna żaru d-dipartiment biex jiksbu informazzjoni dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol jew biex jiftħu każ. Fl-istess waqt is-sena ta' qabel id-dipartiment wieġeb madwar 45,000 telefonata u 13,000 email.